Hawnhekk qegħdin nitkellmu x'opportunitajiet għandek jekk inti ssib ruħek f'sitwazzjoni fejn l-istorja tal-kontribuzzjoni tiegħek għandha ċertu vojt fiha. X'jiġifieri? Ġifieri li jekk inti għanħudu eżempju, jekk inti twielid fin-1962, fit-62, inti tikollok perjodu ta' kontribuzzjoni ta' 40 sena. Però jista' jkun li għal xi raġunijiet jkunu xi jkunu li għandhom x'jaqsmu ma' ċirkostanzi personali tiegħek, inti ma rnexxilekx takkumula dawn l-40 sena. Anke hekk ikollok il-credits, ma rnexxilekx takkumula, akkumulajt 35, qed nuża eżempju hawn. Fir-riforma li saret fl-2015 u hekk kif konna din naslu għal-2015, dik kienet waħda mill-sitwazzjonijiet li min kien involut fir-riforma kien jemmen li għandha titbiddel is-sistema fejn persuna tingħata l-opportunità biex tagħmel tajjeb fejn jeżisti dal-vojt fl-istorja tagħha. U ddaħlu żewġ skemi li qed taraw hawnhekk warajja fuq il-bord. U sanati daqsxejn ta' spjegazzjoni kif dawn l-iskemi wieħed jista' jagħmel użu minnhom. L-ewwel skema hija indirizzata għal kemm min jaħdem, għal kemm min hu self-employed, ġifieri jaħdem għal rasu, u għal kemm min midħul tiegħu jidħol minn imax jew interessi minn fuq kapital, investimenti, renta, whatever. Persuna li kwalifika għal dis-sistema irid ikun għadu qed jaħdem fid-dinja tax-xogħol. Ġifieri, hekk inti għalaqt irtirajt u m'għadekx taħdem, ma tistax tagħmel użu minn din l-iskema. Trid tkun għadek attiv fid-dinja tax-xogħol. U l-iskema ttik li meta inti tasal tal-età ta' 59, bejn l-età ta' 59 sa 65 sena, all right? Inti tista' timla 5 snin mill-istorja, mill-vojt li għandek fl-istorja ta' kontributorja tiegħek. U dawk il-5 snin jista' jkunu any 5 years, jista' jkunu kwalunkwe sena f'dik l-istorja, ġifieri jista' jkunu fl-ewwel 5 snin ta' ħajtek, pereżempju, jew matul l-40 sena. So għandek dik l-opportunità. It-tieni skema hija indirizzata lejn persuni li huma self-employed, ġifieri dawk li jaħdmu għal rashom, u hawnhekk dik il-persuna tista' tħallas l-aħħar 5 snin minn mindu tirtira. All right? Ġifieri mindu persuna li hija self-employed tirtira, dejjem meta ngħidu tirtira fi-statutory retirement age tagħha ta' meta għandha tirtira, tista' tħallas l-aħħar 5 snin. Importanti ħafna, tista' tagħmel hekk biss jekk tkun iddikjarat id-dħul ta' dawk il-5 snin mal-Kummissarju tat-Taxxa. Issa, kemm għall-iskema 1 u kemm għat-tieni skema, id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali joffrilek l-opportunità li tagħmel valwazzjoni tentattiva ta' kemm sa tiswilek biex inti tagħmel użu minn din l-iskema. U aħna nirrikomandaw li qabel ma tiddeċiedi issaqsi d-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali biex jagħmililek din il-valwazzjoni tentattiva għalfejn. Għax jista' jkun il-każ, jiddependi ta' meta snin huma, jista' jkun il-każ li l-ammont li sa tħallas biex tagħmel tajjeb għal dawk il-5 snin jista' jkun iżjed mill-ammont ta' pensjoni li tħul mill-pensjoni li sa tuħu wara tiġi wara li jkun sar dak il-milital gaps. Mela huwa importanti ħafna din il-faċilità teżisti, hija bla ħlas, tistgħu tmorru online fil-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali fis-sit tagħhom jew f'xi wieħed mill-offiċini fid-distretti u saqsu għal dak it-tentattiv, għal dak il-valwazzjoni tentattiva. Hawnhekk wasalna fl-aħħar ta' din il-mixja, kellna 18 il-programm fuq is-sistema tal-pensjoni. Provajna missu ma l-elementi tas-sistema,
x'trid tipprova tagħmel, kif l-evoluzzjoni li saret matul is-snin, fejn qegħdin illum u kif fejn qegħdin illum jista' jaffettwa lilek lill-familja tiegħek biex inti tkun f'pożizzjoni li jkollok irtirar fejn tilħaq il-ħajja li tixtieq. So nkunu fil-futur qrib nagħmlu numru oħra ta' dawn il-videos, għandna bħalissa għaddejjin qegħdin naħdmu mal-Bank Ċentrali ta' Malta fejn qegħdin nagħmlu sensiela ta' videos, darba mhux fuq il-pensjonijiet, però darba fuq l-immaniġġjar tal-flus. U nkunu qegħdin nagħmlu dan it-tip ta' materjal biex inkunu nistgħu nispjegaw kemm jista' jkun b'mod faċli biex ngħidlek fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-kapaċità finanzjarja tiegħek. Grazzi ħafna u grazzi tal-li kontu magħna.